dettalji u t-tnedija tal-iskema sir fl-ewwel mit-jum ta' gvern nazzjonalista. Mhux ser intuk ħafna x'tistenna. Fl-ewwel mit-jum ser noħorġu din l-iskema bid-dettalji kollha tagħha. Ara, nirrepeti, fl-ewwel mit-jum ser toħroġ l-iskema bid-dettalji tagħha. Ħadd mhu qed jistenna enċiklopedija ċara għal kulħadd. Fl-ewwel mit-jum id-dettalji kollha se nkunu ħriġnihom. U aħna open-minded ġifjek għandek suġġerimenti ta' kif din l-iskema nkunu nistgħu, nlaħmuha, you are more than welcome.